Is-settur finanzjarju mistenni jkompli jikber. Stqar dan ma' One News id-direttur maniġerjali tal-kumpanija finanzjarja Finco Trust Paul Bonello. U bl-unanimità u il-sens ta' kolleġjalità li kien hemm f'din il-ħaġa, is-settur irnexxa u narah ikompli jirnexxa minkejja t-teddidiet nerġa' ngħid li se jkunu dejjem preżenti u li anke hemm bħalissa. Bonello kien qed jitkellem feluq il-25 sena mit-twaqqif tal-kumpanija Finco, snin li matulhom ras settur jinbidel. Illum speċjalizza għandek diversi setturi, hemm daka tas-settur fiduċjarju tal-management ta' kumpaniji internazzjonali, iktar riċenti tal-gaming, il-fund management, il-provvista ta' investment services anke lill-konsumatur. Fil-waqt li wkoll kien hemm l-ewwel settur li beda, dak li beda addirittura fis-snin 70, dak ta' shipping companies. U bħal f'ħafna oqsma oħra il-professjonisti Maltin wieġbu tajjeb għall-isfidi li nqalgħu minn żmien għal żmien. Il-service providers, il-professjonisti, ħadu challenge u b'mod l-iktar sodisfaċenti issuperaw it-test. Teddidiet kien hemm dejjem, teddidiet fil-leġiżlazzjoni ġifieri tal-pajjiżi li minnhom magħhom nagħmlu nitrejdja. Preżenti l-25 sena anniversarju kien hemm il-Prim Ministru Joseph Muscat u qal li s-settur finanzjarju dejjem iġib miegħu sfidi ġodda, speċjalment minn swieq internazzjonali. Innota b'sodisfazzjon li deċiżjonijiet fuq dan is-settur dejjem ittieħdu b'kunsens miż-żewġ naħat tal-Kamra. Il-Prim Ministru faħħar li Finco Trust tal-li dejjem kienet minn ta' quddiem biex permezz tal-ħaddiema tagħha tipproteġi lill-konsumatur.